Min jannar l-applikazzjonijiet tal-ażil fl-Ewropa żdiedu b'79% fuq l-ammont sħiħ reġistrati fl-2014. Żvela dan l-Uffiċċju Ewropew ta' Appoġġ fil-qasam tal-ażil f'konferenza fil-Belt Valletta fejn irrefera l-aħħar statistiċi tal-Eurostat dwar l-immigrazzjoni. B'kollox kienu 807,300 l-immigranti li fittxew kien fl-Ewropa. Il-Ġermanja kienet l-aktar pajjiż milqut b'madwar 290,000 ifittxu refuġju fl-akbar stat tal-Unjoni Ewropea. B'hekk f'għaxar xhur dawn iżdiedu b'aktar mid-doppju fuq is-sena preċedenti. L-Ungerija segwi b'145,000 waqt li l-Italja laqat ma' 48,000 applikazzjoni. Minkejja tnaqqis kbir ta' waslit bid-dajjes, sad-9 ta' Novembru f'Malta reġistraw 955 immigrant, bil-maġġoranza tagħhom joriġinaw mill-Libja, is-Sirja u l-Ukrajina rispettivament. Dan jissarraf f'żieda ta' 31% fuq it-total tal-2014. Din il-konferenza saret fil-Belt Valletta lejliet is-summit li laqqal mexxejja Ewropej ma' dawk Afrikani bit-tama li jitwaffqu miri konkreti msejsa fuq strateġija komprensiva li ssalva l-ħajjiet.